Eksil James Buzutil ta' 31 sena minn Birze u għana jisamu ta' 26 sena mill Pieta Tres u l-Orti l li ferbati jemwet u erba ser b'sikkina psikina min fuq erba personi barranin. Eksil Buzutil ġi akkużatu kol li ju riċedif. Il-prosekuzzjoni spiegat li waqt l-interrogazzjoni iż-żewġ imputati koperaw bis-sieħ mal-pulizija, ammettew l-ammissjoni tagħhom u tennew li jixtiequ jirriformaw ruhom kontra l-vizzju ta' droga. Fil-fatt l-avukat tal-ajnuna legali spiegħali li eks il-wettaq dawn ir-reati, avolja kien fil li jinqabad mill-pulizija. Is-sentenza finali se il ħamis liġej. ġej. Lion debono ta' 27 sena li juqot z-zabuġ baqa' arrestat wara li ġi mixli li jeddet żewġ uffiċjali tal-pulizija. Il-prosekuzzjoni meċja mill-ispeturi James Mallia u Mark Cremona spiegat li fid disa ta' Diċembru l-imputat aggredixxa u weddet kun tal-pulizija. Imbagħad niżel min jeddu lassa ftit tas-sijat wara fejn ġi arrestat. waqt l-interrogazzjoni l-imputat allegatament reġa' eddet l ispettur James Mallia u qallu li meta mill-ħabs se ftit wara l li marriti xejn ħażin imma li se jiktiblu post fuq Facebook. U għagġi akkużat u koll li saq karozza mingħajr licenzja u li juri ċedif. L-imputat u mhux ħati għall-akkużi meġġuba kontriħ. It-talba l, it l mill-arrest ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni minħabba l-fatt li l-imputat għandu fedina penali ikkolorita. Mil-banda l-oħra d-difiza li din il-kwistjoni kienet ċaħġa spontanja u mux biex jiprovaj wedġa -ja jew eħeb pal-xaħat. Il-orti preseduta mill-Magistrat Charmeingali għacħadet it-talba għal-ħelsin mill-arrest. Sudanista 23 sena li uqot or min zamma arrestat wara li ġimix li bakuzi ta' violenza domestika għattini darba fuq il-sihba tijaw. Il-prosekuzzjoni mix mill il-lispetur xerawna buħagġar spiegat li fit-8 ta' diċembru l-akkużat allegatament ikkaġuna ġriħi fras il-sihba u kell la tamel il-punti. Intqalli meta l imputagġi arrestat kien fis sakra u fuq un droga sintetika l-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontriħ. l avukata tal legali talab għal ħelsim mill-arrest għax li l-allega vittma soffrit il-ġrihi mhux minħabba dak li għamel l-imputat, imma għax kienet fis-sakra u waqat. Din talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni minħabba li l-imputat diġà tressaq fuq violenza domestika madwar xarilu. Il-qorti ċaħdet it-talba għall ħelsim mill-arrest u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Raġel ta' 24 sena mis sudan inħeles mill-arrest wara li ġimix li li seraq minn vettura fil-ħamrun. Il-prosekuzzjoni meċja mill-ispetturi jien vella u tildin ta' li fit-12 tal-Lulju li jadda il pulizija mill assa tal-ħamrun ġiet informata li persuna daħlet f'karozza ta' persuna oħra u serqet mobile b'valur ta' iktar minn 1300 euro. Meta l pulizija identifikaw l-imputat pulizija iħor għallif tit qabel waqqaf l-istess persuna. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba الارتلاء تتلبع الهاسم اللا راست فوق ديبوزيتو تا الف اورو وغارانسية برسونالي تا الفين اورو